Robert Abela ħabbar elezzjoni bikrija. L-elezzjoni ġenerali se tkun tissir fit-30 ta' Mejju. Dan wara li tnejn wara nofsinhar il-mexxej Laburista reġa' għamel U-turn oħra. Wara li sostna li se jkun qiegħed jagħmel leġislatura sħiħa f'messaġġ lin-nazzjon qal li se jinforma lill-President tar-Repubblika Miriam Spiteri De Bono sabiex ixogħli l-Parlament u l-poplu jiġi msejjaħ għal-vot. Bħala Prim Ministru b'responsabbilità, b'konvinzjoni mill-pjan tagħna l-ġejjieni u fl-interess nazzjonali se nkun qed nagħti parir lill-President tar-Repubblika sabiex ixxolli l-Parlament u mmorru għal elezzjoni ġenerali fit-30 ta' Mejju 2026. Kemm il-darba Abela kien mistoqsi jekk hux se jkun qiegħed iħabbar elezzjoni bikrija madankollu huwa dejjem insista ripetutament li kienet fadal sena l-elezzjoni ġenerali u li kien se jsejjaħ skont l-interess nazzjonali. U issa biddel id-diska totalment kif iddeċida li jmura l-elezzjoni ġenerali ftit aktar minn xahar ieħor biskuża tal-politika internazzjonali u t-turbolenzi fir-reġjun tal-Golf. Dan imur totalment kontra dak li qal ftit tal-jimilu deputat mexxej Laburista u MP Alex Aġus-Saliba meta qal li m'hemmx raġuni sabiex Abela jsejjaħ elezzjoni bikrija. Il-Partit Laburista m'għandu l-ebda għaġla jew l-ebda urġenza. Xi ħaġa urġenza li titriggerjana biex għadha mmorru għal elezzjoni. Ġifieri din l-urġenza fina ma teżistix. Għar minn hekk imur kontra dak li qal il-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras meta insista li jkun immaturi li tissejjaħ elezzjoni bikrija minħabba din il-kwistjoni e kif spjega li deċiżjoni bħal din tixħet lil poplu minn kriżi għal oħra. X'inhu u meta hu l-aħjar mument illi pajjiżna jista' jagħmel l-għażliet tiegħu għall-futur tiegħu fis-serenità, f'oġġettività, mingħajr ma ndaħħlu l-pajjiż f'sitwazzjoni fej fil-moment li hemm bżonn jittieħdu ċertu deċiżjonijiet biex verament nibqgħu pajjiż reżiljenti, inkunu ffokati purament fuq kif ħanżommu l-pajjiż mixi quddiem. Bħala poplu, bħala pajjiż wieħed. U mhux nistennew il-kriżi u nitfgħu il-pajjiż fi kriżi oħra għax ngħidu issa ħammorru għall-elezzjoni m'hemm ħadd qed imexxi minkejja li l-affarijiet id-daqqiet ġejjin minn barra. Dik hija maturità, dik hija responsabbiltà politika, mhux ovvja li le. Għal-aqsant huwa ċari li l-qasma fil-Partit Laburista hija evidenti u bekk għal darb'oħra il-U-turn ta' Abela xeħtet fi kriżi it-tmexxija tal-Labor.